Min din is-sena aktar minn 3,000 familja fejn il-ġenituri jaħdmu saru eligibbli għall-in-work benefit. Fl-istess waqt familji oħra li diġà jibbenefikaw minnu bdew igawdu minn titjib fir-rati. Il-Ministeru għall-Politika Soċjali spjega li dan qed iseħħ bis-saħħa ta' tibdil li sar fil-komputazzjoni tar-rata tal-in-work benefit b'riżultat ta' miżura tal-baġit għal din is-sena. Spjega li barra li jiġi injorat l-ammont ta' kontribuzzjonijiet tas-sigurtà soċjali li jkunu tħallsu mit-dħul tal-ġenituri, minn din is-sena beda jiġi injorat ukoll l-ammont ta' taxxa fuq id-dħul illi jkun tħallas. Dawn il-familji huma fost 24,000 illi fit-tmiem din il-ġimgħa se jitħallsu t-tieni pagament tal-benefiċċju għal din is-sena. B'kollox bejniethom qed jirċievu s-somma ta' madwar 4 miljun euro li tkopri l-perjodu bejn April u Ġunju. Mill-bidu tas-sena diġà rċevew ma' 8 miljun euro f'dan il-benefiċċju. Il-Ministru Michael Falzon stqar li dan il-benefiċċju jirrikonoxxi l-bżulija tal-ġenituri li jaħdmu u jżiddilhom id-dħul disponibbli tal-familji tagħhom. Kompla jgħid li mill-2015 meta beda jingħata dan il-benefiċċju, il-familji eliġibbli tħallsu bejniethom madwar 83 miljun euro. Intant il-Ministeru ħabbar li mal-ħlas tal-pensjoni tas-servizz fl-aħħar ta' Ġunju tħallas ukoll il-bonus għall-għoli tal-ħajja għal dawk li m'għandhomx impjieg u li ma jirċevux benefiċċji soċjali. Dan il-pagament sar l ftit aktar minn 1000 persuna. Spjega li dan il-bonus li daħal fis-seħħ is-sena l-oħra jibqa' jakkumula kull sena biż-żieda tal-għoli tal-ħajja sakemm il-persuna jew tibda taħdem jew tibda tirċievi xi tip ta' pensjoni kontributorja. Temm jgħid li l-pagament li sar kien jinkorpora l-ammont li kien tħallas f'Ġunju tas-sena l-oħra kif ukoll dak applikabbli ta' din is-sena li jiġbor minn Jannar sa Ġunju.